L-aħħar storja li se naqra mill-ktieb Ħrejjef mill-Polonja kif irrakkuntati minn Immanuel Mifsud jisimha It-tlet Prinċipessi. Mijiet ta' snin ilu, fart imbeda ħafna kien hemm kastell enormi imdawwar b'1000 torri. Mal-faċċati tal-kastell kien hemm eluf ta' twieqi li minnhom bdiet tidħol ix-xemx u allura l-kmamar tal-kastell kellhom ħafna dawl. Il-kastell kellu wkoll ħafna bibien u m'hemmx ngħidu kellu numru kbir ħafna ta' kmamar. F'dan il-kastell minn barra r-re u r-reġina kienu joqogħdu 3 prinċipessi li ħadd ma jista' jiddeskrivi l-ġmiel tagħhom. Kuljum kienu jilbsu libsa differenti, meħjuta bl-aħjar ħarir u mżejna biż-żigarelli u r-rakmu. Iż-żrabi li kienu jilbsu kienu jew tal-fidda jew tad-deheb, skont il-burdata li kienu jkunu fiha. Dan l-ilbies sabiħ kien waħda minn namriet kbar tal-prinċipessi u fil-fatt fil-kastell dejjem kien ikun hemm il-ħajjata rjali biex jaħdmulhom libsa ġdida kuljum. Hemm namra l-kbira l-oħra tal-prinċipessi kienet il-mużika. Fil-kastell kien hemm ħafna mużiċisti li kienu jibdew idoqqu minn xkien iqumu u ma jaqtaw xejn sakemm il-prinċipessi jmorru jorqdu. Tant kienu jħobbuha l-mużika li f'ġurnata sħiħa ma kienu jagħmlu xejn ħlief ikantaw u jisfnu. Xejn aktar, la kienu joħorġu barra xi passiġġata, la kienu jistudjaw jew jaqraw, la kienu jaħdmu xejn, ikantaw u jisfnu biss. Mhux talli hekk, talli ma riedu jitalmu xejn ġdid u lanqas ma riedu jiltaqgħu ma' ħadd ħlief mal-ħajjata u l-mużiċisti tagħhom. Ir-re u r-reġina bdew jinkwetaw ftit għaliex uliedhom bdew jikbru u ma setgħux jibqgħu sejrin hekk. Kemm ir-re u kemm ir-reġina kienu qegħdin jaħsbu fuq il-futur tat-tfal tagħhom, fuq min se jżewwiġhom, fuq kemm se jkollhom nepotijiet, fuq min se jmexxi r-renju, issa li bdew jikbru sew fl-età. Jew fost l-oħrajn, ir-re sema li fil-belt fejn kien hemm il-kastelli rjali kienet waslet waħda mara barranija, kienet taf is-sħarijiet. Malli qal lir-reġina, ftehmu li kellhom jistednuha fil-kastell ħalli jgħidula tagħmel xi seħer mal-prinċipessi biex b'xi mod jibdlu l-imġiba tagħhom. Il-gwardji tar-re marru jduru fit-toroq kollha tal-belt, ifittxu lil din is-saħħara, sakemm fl-aħħar sabuha u ħaduha magħhom fil-kastell. Kemm ir-re u kemm ir-reġina staġbu mhux ftit meta qudiemhom raw mara xieħa u maħmuġa biex kupa antika fida. Lejli qaluli biex niġi hawn ħalli niknes, qalet is-saħħara. Mingħajr ma tat ħin lir-re jgħidilha xrid minn għandha, is-saħħara bdiet tiknes. Mal-ewwel kinsa li tat sparixxa kulħadd, bir-re u r-reġina b'kollox. Anki l-mużiċisti sparixxew u allura fil-kastell waqa' skiet kbir li qatt ma kien instema' bħalu. Il-prinċipessi kienu l-uniċi nies li baqgħu fejn kienu. Imma ddejqu mhux ftit x'ħin indunaw li ma kienx hemm aktar mużika għaddejja. M'hemmx tagħmel, qalet il-kbira b'xi daqsxejn tan-nervi, ikollna nisfnu u nkantaw nhar il-mużika. Iva, hekk nagħmlu qablet il-fustanija, anzi kważi aħjar hekk, qalet iż-żgħira, għax ma ħadd min itellifna u joqgħod jgħidilna x'għandna u x'm'għandniex nagħmlu. It-tlet prinċipessi komplew ikantaw u jisfnu weħedhom u xejn ma seta' jwaqqafhom għax ma kien hemm xejn u ħadd fil-kastell ħliefhom. Iżda malli beda jidlam qabadhom ġuħ kbir u ddeċidew li jieqfu ħalli jieklu. Il-prinċipessa l-kbira sejħet lis-servjenti biex iġibu l-ikel fil-kamra tal-pranzu l-kbira. Imma ħadd ma tfaċċa u l-unika ħaġa li nstemet kienet l-eku ta' leħen il-prinċipessa stess. Il-ġuħ beda jagħmel tiegħu u allura 3 fajliet qamu minn posthom u marru fil-ċina. Imma lanqas fil-ċina ma kien hemm ruħ u lanqas ma kien hemm xejn lest tal-ikel. Malli raw hekk, it-tlieta li huma infaqgħu jibku. Wara ħafna biki, il-prinċipessa l-kbira ħadnet lil ħuta magħha u qaltilhom:
Isa, daqshekk biki, din żgur ħolma kera li għaddejjin minna. Għada nqumu u jkun għadda kollox. Tant kellhom ġuħ fuqhom li qabdithom ejja kbira. Tant li lanqas felħu jqumu jmorru jorqdu fis-sodda. Allura tħaddnu l-koll flimkien, baxxew rashom fuq il-mejda u raqdu raqda twila sakemm l-ewwel raġġi tax-xemx bdew deħlin mit-twieq il-kbar. Iżda meta qamu fetħu għajnejhom sewwa, indunaw li dik ma kienet ħolma xejn, għax il-kastell kien għadu vojt bħalma kien il-ġurnata ta' qabel. La kien hemm mużiċisti, la kien hemm il-ħajja tal-istibli l-bies il-ġdid u laqqas kien hemm ħadd u xejn fil-kxina. Ejjew nirraġunaw ftit, qalet il-kbira x'ħinrat li ż-żewġ ħuta bidmuh f'għajnejhom. Jista' jkun li fil-kastell ma' ħadd għax kulħadd mar jistaħbilna barra. U allura se nagħmlu staqsew it-tnejn l-oħra bliħen wieħed. Imxi noħorġu u naraw nsibuhomx, qalet il-kbira. It-tlet prinċipessi qabdu jitfit u ħarġu fil-ġnien enormi li kien hemm fuq wara tal-kastell. Maraw lil ħadd. Madwarhom kien hemm biss siġar kbar u ħafna fjuri. Komplew mexjin sakemm fl-aħħar taħt siġra kbira raw daqsxejn ta' skojjattolu li bl-Ingliż ngħidulu squirrel. Skojjattolu jgerrem lewża. Ġrew għal ħdejh u żgħira qalet lil dak l-annimal: "Ej, skojjattolu ċkejken, tista' tagħtijilna dik il-lewża li għandek? Għandna ġuħ fuqna." "Nagħtijilkom," gemgem l-iskojjattolu. "Ma tarax, Sinjorina. Intom għax ma tmorrux tiġbru l-lews bħalma għamilt jien. Araw jien ili xhur sħaħ niġbor il-lews biex ikolli biżżejjed għax-xitwa kollha." Ma dan il-kliem l-iskojjattlu urihom munsell kbir lews taħt is-siġra ta' warajh. Il-prinċipessi ħarsu lejn xulxin imbagħad ċeħtu ħarsithom fuq dak il-munsell kbir lews. "Imxi nġibu basket u nibdew niġbru l-lews," qalet il-kbira. It-tlet prinċipessi bdew jiġbru l-lews fil-basket. Meta raw li ġabru biżżejjed, inxteħtu għaddel tas-siġra u bdew igermu l-lews. Il-fustanija qalet li t-tnejn l-oħra li qatt f'ħajjitha ma daqet lews tajjeb daqs dak u ħuta qablu magħha. "Konna għażżinin wisq," wieġbet il-kbira, "tant li laqqas konna nafu nagħmlu xejn." "Veru," qablet iż-żgħira, "imma nixtieq li l-papa u l-mama jirġgħu lura." Dak il-ħin minn wara siġra oħra tfaċċat is-saħħara bl-ixkupa fida. Din resqet lejn il-prinċipessi u l-kbira tagħta l-ixkupa u qaltilhom: "Eda nara li meta tridu tafu tħadmu raskom u ġisimkom, morru fil-kastell, ibdew ikinsu u kollox jerġa' lura bħal qabel u terġgħu taraw u tisimgħu lill-mużiċisti. Basta bil-qies." Ma dan il-kliem is-saħħara sparixxiet u l-prinċipessi irħewla jiġru lejn il-kastell biex jibdew jikinsu. Avolja l-kastell kien enormi u allura kien hemm ħafna fejn jinkinsu, ridu jaraw lill-ommu u l-missierhom akkosta kollox u bdew il-knies. Damu jikinsu sa tard bil-lejl, meta blejja waqgħu żorba u raqdu frokna. Imma meta l-ewwel raġġi tax-xemx nifdu t-twieqi tal-kastell, qamu u raw l-rew l-reġina ma' ġembhom. Kollox ġie normal, differenza waħda. It-tlet prinċipessi bdew jaqraw, jistudjaw u jqattaw xi ħin jippassiġġaw minn barra jkantaw u jisfnu. U bekk kulħadd kien kuntent u ferħan. Sallum ir-re għadu jirrakkonta lin-neputijiet tiegħu li darba waħda raqat raqda twila u meta qam sab li kollox kien inbidel. Iżda kif ġara dan għadu ma jafx. U hemm tintemm l-istorja tagħna tal-lum li jisimha it-tlet prinċipessi meħuda minn ħrejjef mill-Polonja kif irrakkontati minn Immanuel Mifsud.